Kif fadal biex ftit ġimgħat tal-aħħar tas-sena, kollox jinsab lest biex fil-kapitali jsiru ċelebrazzjonijiet kbar. Fil-preżenza tal-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici u ċ-Chairman tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason Mikallef ħabbru d-dettalji għal dan l-avveniment tal-mistenni fi Pjazza San George fil-Belt Valletta. L-organizzaturi qed jantiċipaw li folla enormi terġa' tattendi għal dan l-avveniment tant li mistenni jkun hemm il-fuq minn 50,000 persuna li jgawdu l-ispettaklu minn diversi artisti lokali u anke internazzjonali stabbiliti. Iċ-Chairman tal-VCA sostna li jinsab onorat li għal darba oħra se jkun qed jittella l-ikbar avveniment lokali bla ħlas f'lejliet l-ewwel tas-sena li wkoll jagħmel parti mill-programm kulturali Christmas in the Capital li jiftaħ il-ħadd li ġej. Artisti lokali huma fost l-aqwa li għandna Ira Losko, Sean Farrugia, Kevin Paul, Red Electric, imma magħhom ukoll se tingħaqad l-artista ta' fama internazzjonali Cascadia. Ma' dawn għandna lob kbir tan-nar fil-Port il-Kbir mat-tokki ta' nofs il-lejl u sorpriżi fi Pjazza San George illi naturalment il-pubbliku se jkun jista' jinnota dakinhar filgħaxija mal-miġġija mat-tokki ta' nofs il-lejl u sakemm nilqgħu is-sena ġdida l-2025 ma se jkunu ċelebrazzjonijiet kbar ħafna f'isem l-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta biex xieraq lejn il-poplu Malti u Awċi kollu. Il-Ministru Bonnici kompla dan l-ispettaklu opportunità biex iselmu bl-aqwa mod is-sena 2024 u nilqgħu s-sena l-ġdida. Jiena nemmen illi din hija opportunità ta' għaqda nazzjonali meta niġu hawnhekk lejlet l-ewwel tas-sena f'dan il-kunċert ikun hawn il-poplu Malti u Awċi u t-turisti li jżuruna x'ikun hawn ħafna turisti wkoll illi jaraw dak li jaqadna, jaraw dak li jġibna flimkien. U hekk nixtieq li jkun dan il-kunċert opportunità li niċċelebraw dak li għamilna maqudin flimkien biex nilqgħu is-sena ġdida bi spiritu pożittiv. Din iċ-ċelebrazzjoni nazzjonali tal-lejliet l-ewwel tas-sena fil-Belt Valletta hija organizzata minn G7 Events b'ftehim ma' sħubija l-avvenimenti u inizjattivi fuq skala kbira mal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta fih dan il-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali. L-avveniment ukoll huwa appoġġjat mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu.